Id-dejn tal-Gvern f'Jannar li għadda kiber bi ftit anqas minn 9 miljun euro biex bekk tela għal ftit anqas minn 5.4 biljun euro meta mqabbel max-xahar ta' qabel. Anki d-deficit fil-fond konsolidat f'Jannar żdied b'aktar minn 20 miljun euro għal ftit aktar minn 75 miljun euro. Dawn iċ-ċifri ħarġu mill-aġġornament ekonomiku tal-Bank Ċentrali ta' Malta it-tnejn għall-ewwel xahrejn tal-2020, ftit qabel ma tħabbru l-ewwel każijiet ta' COVID-19 f'pajjiżna. Il-kawża għaż-żieda fid-dejn tal-Gvern kienet attribwita għaż-żieda fil-kontijiet pendenti tat-Teżor, filwaqt li d-deficit fil-fond konsolidat kien attribwita għal-żieda fl-ispejjeż li jisboq id-dħul ġenerat. In-nefqa tal-Gvern żdiedet b'aktar minn 35 miljun euro, aktar minn 10% meta mqabbel ma' Jannar 2019, kif żdiedet in-nefqa rikorrenti bi ftit anqas minn 30 miljun euro. Fi frar, l-indiċi tal-Bank Ċentrali ta' Malta rigward il-kundizzjonijiet tax-xogħol batta ftit meta mqabbel max-xahar ta' qabel, filwaqt li l-kundizzjonijiet ekonomiċi baqgħu qrib il-medja. Kuntrast ma' sitwazzjoni li probabbli tkun riflessa f'Marzu minħabba l-imxija tal-coronavirus f'pajjiżna. F'Jannar kienet irreġistrata żieda sinifikanti fil-waslit ta' turisti u l-infiq tagħhom. Madankollu, it-tkabbir annwali kien diġà beda jimmodera meta mqabbel ma' Diċembru. Il-kundizzjonijiet fis-suq tax-xogħol fl-ewwel xahar tas-sena kienu jidhru favorevoli u l-inflazzjoni fil-prezzijiet tal-konsumatur f'Jannar baqgħet moderata.